Il-wara nofsinhar tajjeb iż is-segwaċi tal-Kamra Sportiva Paris Saint-Germain wieħed Inter tnejn. L-Inter noħolqu mill-trappum b'rabħa illi sa ċertu punt tista' titqis bħala prestiġjuża għalkemm irridu nżommu xorta waħda f'rasna illi kienet logħba ġbiberija għaldaqstant ukoll irridu nżommu rebħa tal-li hi. Logħba illi qabel xejn nfakkarkom li qegħdin f'xandira diretta min irid jista' jikkummenta ukoll logħba illi prattikament daret f'tix minuti. Kienet logħba nisħar nojuża ħafna imma kellna l-ewwel fit-tieni taqsima xtut mill-isbaħ ta' Vitinja li Stankovic ma seta' jagħmel xejn u mbagħad ftit wara f'temp ta' 10 minuti Davide Frattesi l-akkwist il-ġdid ta' l-Inter irnexxielu jtawwal il-logħba b'żewġ assists u unpost ta' Sebastian Esposito u ta' Stefano Sensi biex bekk ukoll in-nerazzurri irbaħna dina il-logħba u għandna tajjeb ukoll it-tur Ġappuniż illi fih konna qegħdin nagħmlu din il-parti tal-pre-season. Paris Saint-Germain bdiet tajjeb imma mbagħad l-Inter tkun ukoll ftit tal-inizjattivi minn hawn u minn hemm għalkemm ħanejdu hekk naħseb li l-logħob kien maqsum. Qed nara li xi mumenti klejt iċ-ċumba żammit kif kien Turam jiena llum il-Turam inteħvot sitta kienet logħba fejn fiha Turam rajnih jagħmel fjammata imma naħseb li kienet logħba fejn kompla ġob il-match fejn tisullu l-ewwel darba rajnih jilgħab ma' Lautaro Martinez għaldaqstant nibdew nibnu naqra l-inteża bejn Turam u Lautaro ditula duo kif ukoll kien hemm insejħilhom. Kif Kalea Falzon għandkom sponsor quddiem dis-sena iva l-sponsor Paramount Plus li wkoll il-sponsor li kellna fl-aħħar is-sena li għaddiet. Jiena wara llum nkompli insostni illi vera li ma rridx nitkellem ħafna fuq transfer market illum. Qed jgħidu li kważi ġibna l-Samardzic, imma fuq il-logħba tal-lum ma nistax ma nżommx il-Stefano Sensi fl-iskwadra. Illum kien deċiżiv ukoll, jiena li dal-plejer jekk ma jkunx imweġġa għandu il-moħħ ta' Xavi u s-saqaj ta' Niesta. Il-problema il-fiżik ta' Kristall. Għaliex kapaċi wkoll mhux biss ikun utli għall-Inter imma anke tim nazzjonali Taljan. Jiena lija il-Sensi inżommu kapaċi wkoll jiskurja planet preċiżi bħalma illum u għaldaqstant nemmen li fuq Stefano Sensi dal-plejer għandu jinżamm. Biex inkompli fuq Gert li qed semmi wkoll għall-Esposito, Sebastian Esposito naħseb li fadallu nhar oħra. Vera li m'għandniex flus imma torta għad fadallu jikber Esposito. L-ura fuq il-logħba, plejer li mhux ħanejt li kellu logħba tajba, qas ngħid li kellu logħba ħażina, kien Dumfries li bata ftit mill-attakki tal-Pariġini fuq meta bdew jattakkaw u naħseb l-Olandiż aħjar joqgħod attent għaliex il-Kolombjan illum ma kellux logħba ħażina, volli għana jispiċċa b'għodlu postu ftit. Ovvjament issa minn hawn l-Inter jirritornaw lura Milano se jkollhom xi ġranet ta' mistri u mbagħad il-logħbiet ta' ħbiberija li jmiss se jkunu mal-Red Bull Salzburg nhar it-9 ta' Awwissu u mbagħad fit-13 ta' Awwissu għandna logħba ma' tim Albaniż qed nara diversi domandi oħra, forsi domandi minn Brady hemm
u domandi oħra relatati ma' transfer market li min issa wieġeb illum se wieġbhom nhar il-ħamis meta jkollna Q&A session fejn fiha se nkunu nistgħu niftħula fuq dak kollu li tixtiequ ovvjament kalċistikament jew sportivament parlando, Neil Portelli wieġeb il-kerba Sallo Sports karatur daħna u dik li tista' tellef issa fuq il-kwistjoni Gowler Brady naraw. Jiena mill-bqija biex forsi ġbet naqbel għandu ukoll fuq dan it-tur Ġappuniż li kellna l-Inter naħseb li kien tur tajjeb, rebħa u tro. Ovvjament importanti illi il-match practice kompli timbena il għaliex issa ovvjament l-objettiv aħħari huwa 19 ta' Awwissu meta nilabu kontra it-tim ta' Monza niftħu ukoll il-kampjonat. Għalissa jiena ħanqaf hawnhekk, inħeġġiġkom biex tidħlu fuq il-YouTube channel tagħna ħalli hemmhekk ukoll intom tkun tistgħu taraw il-videos kollha li noħorġu minn ħin għal ieħor u wkoll aħna wara kull Facebook live show li jkollna il-videos jitilgħu mbagħad fuq il-YouTube channel għal daqstant da kwanta oħra ikun hemmhekk ukoll dan il-video. Nhar il-ħamis li ġej ser ikollna l-appuntament li jmiss fejn ser ikollna Q&A session miegħi fejn intom tkun tistgħu tistaqsuni d-domandi li tridu qed nara ħafna domandi fuq transfer market, li żgur se jkollna Formula 1, futbol lokali, futbol internazzjonali, futbol Ingliż, futbol Taljan, saqsu li tridu, dakinhar se nkun disponibbli biex uwieġibkom kif ukoll apparti jien nhar il-ħamis li ġej se nkunu qed nintroduċu l-akkwisti l-ġodda li t-tim tal-Kamra Sportiva għamel għal matul dan l-istaġun għal daqstant huwa programm illi nħeġġiġkom biex ma titilfux. Jiena mill-bqija lissa ser nieqaf hawnhekk qabel ma nara parentesi oħra żejra nguri lil Balzan ħamru Gżira illi sejrin jilabu il-kompetizzjonijiet Ewropej fejn jidħol Inter niltaqgħu fil-8 ta' Awwissu wara l-logħba Salzburg Inter, il-komplement ta' wara nofsinhar tajjeb u se forza Inter.